Bħalissa ninsabu propju fil-fażi tas-selezzjoni, il-fażi tal-assessjar sportiv biex ngħidulu hekk, fejn id-disciplini kollha sportivi li għandna u li għalihom applikaw numru ta' studenti għal dina l-Iskola Nazzjonali tal-Isport bħalissa qegħdin f'din il-ġimgħa jagħmlu l-assessjar sportiv tagħhom. Qabel titgħallem fuq l-iskola tista' tagħlem fuq l-isports ukoll. Għax il-skejjer normali mhux se jkollna ċans biex nitgħallmu aktar dwar l-isports li nitgħallmu aħna in ġenerali, ħa nitgħallmu wkoll swimming, athletics u gymnastics ukoll li ma nippratikax barra l-iskola. Illi tista' tgħinek ħafna li tkun tajba u tista' titgħallem ħafna l-qudiem. Jekk immur din l-iskola nkun nista' nagħmel aħjar għall-gymnastics u anke għall-futbol. Nkun nista' nilgħab iktar futbol u nitgħallem iktar. Xi ħaġa ġdida għal Malta, sew, għandu jkun hawnhekk għax pajjiżi oħra għandhom ukoll. Hija opportunità fejn huma jiċċellaw kemm akademikament u kemm fl-sports tagħhom.